Bin-nomina għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali fil-Mosta ta' Edwin Vassallo, ex-membru fil-kabinett ta' Lorenz Gonzi, kienet ikkonfermata aħbar imxandra minn One News fil-bidu ta' dan ix-xahar. Dik li l-kap nazzjonalista Simon Busuttil kellu jdur fuq Vassallo sabiex jimla il-vojt illi ser tħalli is-sindku attwali Shirley Farrugia illi għażlet li ma terġax tikkontesta din l-elezzjoni. Ħafna ħasbu li Edwin Vassallo ma kienx ser jikkontesta dawn l-elezzjonijiet, anke għaliex wara sentenza tal-qorti kienet jerġa' jittama li jkun deputat parlamentari. Iżda wara l-appell tal-Gvern u l-Kummissjoni Elettorali għal dik is-sentenza żdiet l-isforz tal-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista sabiex jikkonvinċuh jikkontesta. Dawn taw kelma lil Edwin Vassallo illi ser ikunu qegħdin jaħdmu kemm jifilħu sabiex ikunu li jsir sindku tal-Mosta. Internament fil-Partit Nazzjonalista kien hemm kritika għal din id-deċiżjoni. Imkejjen fil-Kumitat Sezzjonali tal-Mosta esprimew xettiċiżmu għal fatt li partit li suppost qed jiġġedded kellu jdur fuq wieħed mill-aktar persuni li jissimbolizza l-Partit Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi. Mhux qegħdin joqogħdu lura lanqas kandidati oħra tal-istess partit li f'postijiet pubbliċi fil-Mosta instemaw jikkummentaw kontra din id-deċiżjoni għal aktar minn darba.